il-Ġordan. U ċ-ċawl kien iġib lu ħobs u laħam mas-sebħ u ħobs u laħam fil-għaxija u kien jixrob mill-wied. Il-kelma tal-mulej nroddu ħajl il-Alla. L-għajnuna tiegħi mingħand il-mulej flimkien l-għajnuna tiegħi mingħand il-mulej. Nerfa' għajnejja lejn l-oljiet, minn se tiġini l-għajnuna. L-għajnuna tiegħi mingħand il-mulej li jagħmel is-sema u l-art flimkien l-għajnuna tiegħi mingħand il-mulej. Ma jħalliqat li riġlejk jotor, ma jonos dak li ħarsek, ara la jonos u lanqas jorqod dak li ħares lill-Iżrael flimkien l-għajnuna tiegħi mintek. Ma taltokx ix-xemx binar, anqas il-qamar bil-lejl flimkien l-għajnuna tiegħi mingħand il-mulej. Iħarsek il-mulej minn kull deni u iħarislek ħajtek. Il-mulej iħarsek fil-ħruġ u dħul tiegħek minn issa u għal dejjem flimkien l-għajnuna tiegħi mingħand il-mulej. Ifirħu u tennew għax ħlaskom kbir fis-smawiet. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien kif ra l-folol Ġesu tela fuq il-muntanja, għad bil-qiegħda u resqu lejh id-dixxipli tiegħu. Fetaħ fommu u qabad jallimhom u jgħid: ħenjin il-foqra fl-ispirtu għax tagħhom hija s-satna ta' smawiet. Ħenjin l-imnikta għax huma jkunu mfarġa. Ħenjin ta' qalbhom ħelwa għax huma jkollhom bwirthom l-art. Ħenjin dawk li huma bil-ġuħ u l-għaġġ tal-ġustizzja għax huma jkunu mxebbejn. Ħenjin dawk li jħennu għax huma jsibu l-ħniena. Ħenjin dawk li huma safja f'qalbhom għax huma jaraw l-Alla. Ħenjin dawk li jġibu l-paċi għax huma jissejħu u li Alla. Ħenjin dawk li huma persegwitati minħabba s-sewwa għax tagħhom hija s-satna ta' smawiet. Ħenjin intom meta jgħirukom u jippersegwitawkom u jaqilgħu kull xorta ta' ħażen u gideb kontra tagħkom minħabba fija. Ifirħu u tennew għax ħlaskom kbir fis-smawiet. Hekk kienu jippersegwitawhom lill-profeti li kienu qabilkom. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Ifirħu u tennew. F'din is-silta li għadna kif rajna mill-Evanġelju skont San Mattew, għandna dawn il-beatitudnijiet illi kollha iduru madwar l-għena u l-ferħ. U l-ewwel ħaġa li tolqotna f'tal-kliem ta' Ġesu huwa kif hawnhekk għandna sfida qawwija għal ħajja tagħna nisranija bħala dixxipli ta' Ġesu. Il għaliex mhux faċli tgħix dalli qed jgħid Ġesu, imma fl-istess waqt Ġesu qed jgħid irridu il-ferħ veru l-għena f'qalbna. Għandna ngħixu jew nagħmlu ħilitna biex ngħixu dil-kelma ta' Ġesu. Ma l-ewwel aħna naraw kif Ġesu seta' jgħid dan il għaliex hekk dan huwa ritratt tiegħu. Ġesu li kien fqir fl-ispirtu, li kien ifarraġ, li kien ta' qalb ħelwa, li kien
jaħdem għal ġustizzja li kien iħenn safi f'qalbu, li kien iġib il-paċi, li kien ippersegwitat minħabba s-sewwa. U Ġesu qed jgħid jekk aħna rridu nkunu tassew dixxipli tiegħu, hekk għandna nagħmlu ħilitna biex ngħixu. Tgħiduli m'hemmx il-kmandamenti? Jalla inżommu l-kmandamenti li tagħna l-mulej. Ma l-kmandamenti qegħdin biex lilna juruna kif nistgħu aħna nħarsu l-libertà tagħna u tal-oħrajn. Għalhekk ħafna minnhom x'ma tagħmilx. Ġa jekk ngħixu l-kmandamenti huwa pass il quddiem, imma hawnhekk Ġesu qed jgħid biex nidħlu fil-qalb tal-ħajja nisranija. B'mod illi nkunu tassew imbagħad fil-ferħ tiegħu. Hawnhekk Papa Franġisku kien semma dan fl-eżortazzjoni apostolika tiegħu li għandha t-titlu Ifirħu u tennew, titlu meħud propju minn din is-silta, kien qal illi il-beatitudnijiet huma bħal karta tal-identità ta' minnu nisrani. U allura aħna għandna nfittxu tassew li ngħixu din il-kelma ta' Ġesu biex nkunu tassew dixxipli tiegħu. Jolqotna ħafna f'dal-kliem ta' Ġesu l-enfasi tiegħu fuq l-għena u l-ferħ. U nixtieq hawnhekk anki nfakkar kif dan hu li jrid jagħtina Ġesu meta ngħixu l-kelma tiegħu. Ma jemlinix bil-biża', ma jemlinix bl-ansjetà. Jekk il-kelma tiegħu lilna timlina bil-biża' hemm xi ħaġa ħażina. U ngħidha din għaliex ikun hemm min kultant tibeżza. Imma billi tbeżza ma tieħu xejn. Billi turi r-realtà tal-bniedem ħalli hu jersaq lejn Alla iva. Ma rridu niftakru li fl-aħħar mill-aħħar li jrid jagħtina l-mulej huwa il-ferħ fil-qalb tagħna. Dak hu li jrid jagħtina bħalma hawnhekk hawn l-enfasi kontinwament fuq min hu ħieni. Imbagħad żgur illi tolqotna il-kuntrast li hemm bejn dal-kliem ta' Ġesu u dak li kultant nisimgħu il-messaġġ li nieħdu mill-mentalità ta' madwarna. Għaliex kultant il-messaġġ li jasal huwa li jkun ferħan min u għani iktar ma jkollok aħjar. U iktar ma jkollok u tkompli tfittex li jkollok tkun aħjar. Ġesu qed jgħid mhux hemm il-ferħ. Il-messaġġ li kultant nieħdu huwa li iktar ma inti jkollok poter u tiddomina fuq l-oħrajn ikun aħjar. U Ġesu qed jgħid le mhux hekk. Il-messaġġ li kultant nieħdu huwa li iktar ma inti tkun qiebes man-nies, tgħid għax jiena żaqq f'ommi ngħid li inħoss u kelma tgħidha iktar aħjar. Ġesu qed jgħid le mhux hekk. Ħenjin ta' qalbhom ħelwa. U l-messaġġ li kultant nieħdu huwa li bil-gwerra se ġġib l-affarijiet aħjar. Mentri Ġesu jgħid ħenjin dawk li jġibu l-paċi. U aħna nafu mill-esperjenza tagħna kif bil-gwerra ma ġġib xejn. Iġġib biss il-qerda tan-nies, il-qerda tal-pajjiż li jkun il-qerda ta' tant affarijiet eżies u tkun qed tiżra bil-gwerra il-konflitti tal-futur. Tkun qed tiżra il-mibeda li imbagħad se tkollha effett fil-futur.
Il-gwerra ma tġib qatt il-ġid. Inti taħseb li bil-gwerra se tilħaq xi skop, ma tġibx dan skop. Kif rajna u qed naraw bħalissa ukoll meta nħarsu madwarna fid-dinja. U għalhekk l-enfasi anke tal-Papa il-jun kontinwament fuq dan li naħdmu għall-paċi, li nkunu aħna strumenti tal-paċi. Għalhekk naraw kif il-kelma ta' Ġesu hija kultant f'kuntrast mal-messaġġi li nirċievu mill-mentalità ta' żmien. U li deseħilna Ġesu huwa għejxu dil-kelma tiegħi, anki jekk tkun f'kuntrast. Fil-fatt għalhekk jgħid imbagħad dawk li huma persegwitati minħabba s-sewwa, għażel it-tajjeb, anki jekk dan ifisser li kultant tissofri. Din kultant tqajjem f'ċerti nies diffikultajiet kbar. Ma kif tagħmel il-ġid u taqla fuq wiċċek? Bħal Ġesu. U bħal kull min hu dixxiplu tiegħu, kultant hekk. Ma tixtieqx li tagħmel il-ġid u taqla fuq wiċċek imma kultant hekk. Għalhekk Ġesu qal dawk li huma persegwitati minħabba s-sewwa. U li qed jgħid Ġesu huwa illi dal-ferħ f'qalbna ikonna minn issa meta ngħixu dil-kelma tiegħu. Mhux sempliċement xi darba fil-futur, fis-sema wkoll. Kalla jrid hemmhekk ingawdu b'mod sħiħ il-ferħ flimkien mal-mulej. Imma minn issa jibda jkollna f'qalbna dal-ferħ jekk aħna nfittxu li ngħixu din il-kelma tiegħu. Jew nitolbu l-mulej illum ispirati minn din il-kelma sabiħa tiegħu li aħna qatt ma naqtgħu qalbna li nagħmlu ħilitna bil-grazzja tiegħu, bil-qawwa tiegħu biex ngħixu dan li qalilna llum ħalli nkunu tassew ħenjin u nistgħu ikollna f'qalbna tassew il-ferħ u l-paċi tiegħu. Nresqu t-talbiet tagħna lill-Alla, nagħmlu dan fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Kun mulej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli x-xandar l-aħbar it-tajba tiegħek lill-bnedmin kollha nitolbu. Ismana li tolbuk mulej. Għatina l-grazzi mulej li aħna narfu ngħixu dawn il-beatitudnijiet ħalli jkollna tassew il-ferħ tiegħek f'qalbna nitolbu. Ismana li tolbuk mulej. Għati mulej l-għajnuna tiegħek il-morda kollha fid-djar tagħhom fis-sarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li għadin għall-kura barra minn Malta, nitolbuk għalihom għall-familjari tagħhom u biex tagħti wkoll l-għajnuna li dawk li qegħdin b'xi mod jew ieħor jagħtuhom is-servizz meħtieġ nitolbu. Ismana li tolbuk mulej. Tolbu mulej għall-istudenti li qegħdin jagħmlu bħalissa l-eżamijiet biex tagħtihom l-għajnuna li jeħtieġu nitolbu. Ismana li tolbuk mulej. Ejna mulej biex aħna dejjem nożżu l-ħajja f'kull waqt tagħha, mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha fejn diġà mħajja umana sa t-tmiem naturali tagħha nitolbu. Ismana li tolbuk mulej. Tolbu mulej għall-paċi fid-dinja, għall-paċi fil-pajjiżi fejn il-konflitti u l-ġlied, nitolbu speċjalment għal dawk li huma vittmi tal-mibeda, tal-vjolenza, tad-disprezz lejn il-ħajja u d-dinjità tal-bniedem nitolbu. Ismana li tolbuk mulej. Ilqa' mulej Alla tagħna dawn it-talbiet u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristus Sidna. Amen.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sakrifiċċju wa tifħir glorja ta' ismu wa ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ixħed mulej ħarsa tat-tjieba fuq is-servizz li qegħdin nagħtuk u għamel li l-offerta tagħna tkun toġbok u tqawwina fl-imħabba tagħna lejk. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis. Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna. Id-dejjem ukoll imkien iroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu. Fidi ħajja nistqarru l-qawmin tiegħu. U b'tama sħiħa nistennew jiġi fil-glorja. Għalhekk ma nqaddisin u l-anċi kollha nfaħruk u ntennulek bla għeda. Qaddis, Qaddis, Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċti, ismewwitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli tas-smewwiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam, tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġism li jingħata għalikom. Ek ukoll wara li klaħħa il-kalċi reġa' ratt il-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li xxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Ljun, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, mi għaddej tiegħek minn ma jisħoqli u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Inna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza Malla Marija ma' San Ġusepp mal-Apostoli Qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien ma' l-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ew nitolbu t-talba li għallimna Ġesu li jrid li nitolbu bħala wlied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema inka fl-art. Ħobsa ta' kuljum atina llum, aħfrinna tubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la daħħalniex fit-tiġrib, iżeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw lejn u l-miġja
tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja l dejjem. Muni Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u l-għaqda li jintrit fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf Talla danu li jneħħi id-nubiet tad-dinja. Ħen dawk li huma mistiedna l-ikra tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda għajt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Saħħaħna Mulej bit-qarbina li għamilna biex aħnina tiegħek ninħallu mill-irbit ta' ħżunitna u nimxu l-qudiem fi triq tajba bi Kristu Sidna. Amen. Il-Mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta u iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Il-Kċina ta' Marta hija risposta għall-istedina ta' Ġesu kont bil-ġuħ itmajtuni,
kon bilaċis ejtunina ħadd pjaċir verament nisma li mhux biss qed titqassam li kelli met jinħolqu wkoll ċentri ċkejkni fejn dak li jkun jista' jiekol anke ma' xi erba' minn sħabu u allura ir-risposta mhux biss għall-ġuħ imma s-solitudni li kultant huwa ġuħ tal-qalb li huwa wkoll biex jgħajja tar-risposta. Is-suġġerimenti hija li aħna niċċelebraw poplu niċċelebraw birthdays, graduations, anniversari. Tajjeb li nitlu f'link ta' posta li hemm loop.mt u wieħed jagħmel donation. Qed nifraħ jien, qed jifraħ xi ħadd miegħi. Mhux għalfejn tkun headlines din, imma l-fatt li jiena mort iddivertejt, ħadd tikla tajba, imma wkoll ħadd sieb li kell jasal ukoll għal min għandu bżonn, tkun xi ħaġa li timlina qalbna b'ferħ li ma ħodilna ħadd. Offru dan il-Rożarju llum għall-Papa il-jum fil-vjaġġ apostoliku li qed jagħmel fi Spanja. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat talbtana jina waqaf magħna glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna għalik jisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għafrinna dobietna ħarissa minna tal-infern u ġenera l-weħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabbar li sitna Marija li kellha tkun omm Alla. Missienna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tidi sat nagħtek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobż ta' kuljum għatina llum, għaffirna d-dobietna bħalma naffer minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek. Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek. Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek. Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek. Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek. Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek. Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek. Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek. Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek. Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek. Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għafrinna dobietna ħarissa minna tal-infern u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ meta sitna Marija marret iżżur lil qariba tagħha Santa Elisabetta.
Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tieni sat nagħtek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. ħobżna kuljum matina llum, aħfirna d-dobitna bħalma naħfru l-minuħa għalina, u li daħalniex fit-tiġrib iżdaħlisna mid-deni ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulej miegħek berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulej miegħek berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulej miegħek berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulej miegħek berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulej miegħek berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulej miegħek berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulej miegħek berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulej miegħek berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulej miegħek berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulej miegħek berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Gloria lil Missieru lil Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kim il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma talbtana dak it-twilet talina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna dobitna ħarissa minna tal-infern u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ meta sina Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlehem. Is-sirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tieni sat ngħadek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobża ta' kuljum matina llum, aħfirna d-dobietna bħalma naħfru l-minuħa għalina u li daħalni fit-tiġrib iżdaħlisna mid-deni ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulej miegħek berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulej miegħek berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulej miegħek berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulej miegħek berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulej miegħek berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulej miegħek berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulej miegħek berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulej miegħek berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulej miegħek berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulej miegħek berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Gloria lil Missieru lil Iben u lill-Ispirtu Santu.
kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna li kisma tal-btana, dak it-twilet tal-ina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu għafrina d-dobietna ħarissa minna tal-infern, u ġenerew kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba misteru tal-ferħ, meta Sidna Marija u San Giuseppe ppreżentaw il-Ġesu fit-tempju. Mis-sena li inti fis-semawiet itqaddes ismek tiġi satnatek, ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobż ta' kuljum matina llum, aħfrilna d-nobietna bħalma nafru l-menuħa tiegħalina, u la daħalni fit-tiġrib iżda l-isna mid-deni. Amen. Simma lik Marija bi grazza mimlija mulejmija kiber kinti fost nisan bere kif rotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan. Amen. Simma lik Marija bi grazza mimlija mulejmija kiber kinti fost nisan bere kif rotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan. Amen. Simma lik Marija bi grazza mimlija mulejmija kiber kinti fost nisan bere kif rotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan. Amen. Simma lik Marija bi grazza mimlija mulejmija kiber kinti fost nisan bere kif rotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan. Amen. Simma lik Marija bi grazza mimlija mulejmijak, birkinti fost nisan bere kif rotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan. Amen. Simma lik Marija bi grazza mimlija mulejmijak, birkinti fost nisan bere kif rotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan. Amen. Simma lik Marija bi grazza mimlija mulejmijak, birkinti fost nisan bere kif rotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan. Amen. Simma lik Marija bi grazza mimlija mulejmijak, birkinti fost nisan bere kif rotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan. Amen. Simma lik Marija bi grazza mimlija mulejmijak, birkinti fost nisan bere kif rotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan. Amen. Simma lik Marija bi grazza mimlija mulejmijak, birkinti fost nisan bere kif rotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan. Amen. Gloria lil Missir u lil Iben u lil Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet talina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna dobietna ħarissa minna tal-infern u ġenerew kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ, meta Sidna Marija u San Giuseppe tilfu li Ġesu wara 3 ijiem sabu fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Mis-sena li inti fis-semawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobż ta' kuljum għatina llum, aħfirna d-dobietna bħalma nafru l-menuħa tiegħalina, u la daħalni fit-tiġrib iżda l-isna mid-deni. Amen. Simma lik Marija bi grazza mimlija mulejmijak, birkinti fost nisan bere kif rotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan. Amen. Simma lik Marija bi grazza mimlija mulejmijak, birkinti fost nisan bere kif rotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan. Amen. Simma lik Marija bi grazza mimlija mulejmijak, birkinti fost nisan bere kif rotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan. Amen. Simma lik Marija bi grazza mimlija mulejmijak, birkinti fost nisan bere kif rotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan. Amen. Simma lik Marija bi grazza mimlija mulejmijak, birkinti fost nisan bere kif rotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan. Amen. Simma lik Marija bi grazza mimlija mulejmijak, birkinti fost nisan bere kif rotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan. Amen. Simma lik Marija bi grazza mimlija mulejmijak, birkinti fost nisan bere kif rotta ġuftijek, Ġesu.
Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Simarik Marija bi grazia memlija murejmija kiber kinti fosti nisan perek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Simarik Marija bi grazia memlija murejmija kiber kinti fosti nisan perek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Simarik Marija bi grazia memlija murejmija kiber kinti fosti nisan perek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Gloria lil Missir u lil Liben u lil Spiritu Santu. Kif kien bil-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana da kitwilet għalina ritikum bnidem bħalna u Ġesu għafrinna d-dobietna ħarissa minna tal-infern u ġenera l-rbeħ kolla u id-dawk li liktar jeħtieġu ħina tiegħek. Slim għalik sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewa u tamatana slim għalik. Li lek inajtu għali xaħna t-turufnatu li teva. Li lek nitnidu aħna li nibku norfu f'dan il-witta dmuħ. Ejja mela, avukata tana. Dawanina daklajnin tijek tal-ħnina. Urina wara dan t-turufnament. Lil-Ġesu frott imbirek tal-ġuftijek. U ħanina u pija ħelwa Verġi Marija. Skont il-fema tal-Papa Missina li inti fis-smawiet itqaddes ismek tidi satnatek, ikun li tritint kif fis-sema da fl-art. Ħobsa ta' kull-jum matina l-lum, għafirna d-dobietna bħalma nafru l-minuħa tijalina, u la daħani fit-tġrib izdeħlisna mid-deni, amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kiber kinti fost nisan birek frotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Gloria lil Missir u lil Liben u lil Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Għatihom u lej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistriħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu l-qattalb tagħna. Kristu l-qattalb tagħna. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li bdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddisa Alla. Ħenna lina. Trinita qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebbatax bejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħniena. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Bit-tama. Itlob għalina. Liżjed safja. Itlob għalina. Liżjed nadifa. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. Blateba. Itlob għalina. Li tisħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-ħaġeb. Itlob għalina. Tal-paririt tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull ima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Tewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midinbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruftalna li tneħħi drubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruftalna li tneħħi drubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruftalna li tneħħi drubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina għaddisom Alla. Biex ikun jisħoqilna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddejja tiegħek mulej għandna nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem
U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħrusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li Sammiki l-Arkanġu tħolalina fit-taqbida kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irasnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Intlawa fost it-tejja tas-sema, itfa' bil-qawwa tagħha fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżena l-oħra li jġerru fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Ġusepp slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Li l-ekalla fdalek il-ibnu, fik Marija edet il-fiduċa tagħha. Mija Kristu trawem bħala raġel adult. Qaddes Ġuseppi kun missiera lina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Għalanna l-grazzja ħnina l-koraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani. Itlob għalina. Intom għaddesin protetturi tagħna. Itolbu l-Allalina. U Alla li b'dan is-sakrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla jeda dak li rebħitinna il-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem mażis tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Parakletu, imbirka l-kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakolata konċezzjoni tagħha. Birek it-tluk dur jissaħa fis-sema. Birek l-isem ta' Marija Verġni Wom. Birek San Giuseppe Arus kastismu tagħha. Birek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.